L aħna grati ħafna l-Gvern Franċiż li aħna konna wieħed minn ftit gvernijiet li konna mistednin fuq bażi individwali bil-gvernijiet l-oħra jkunu dak tal-Iżvizzera u dak tal-Belġju biex niddiskutu fuq din it-tema. U l-punt prinċipali kien minħabba l-iżviluppi li għamilna fost oħrajn dwar il-qasam tal-blockchain fl-aħħar żmien u li qed jiġbed interess internazzjonali. Dak li aħna qegħdin nippruvaw ngħidu hawnhekk hija li din hija teknoloġija li m'għandix taqsam biss dwar finanzi u s-servizzi finanzjarji, imma għandha x'taqsam ukoll għax turi u tista' tivverifika bija minn fejn tkun ħirġa xi ħaġa fosthom informazzjoni li tkun metodu ta' kif tiġi kkombattuta l-miżinformazzjoni. Waħda mill-issues il-kbar illi tgħeddet id-demokrazija u li hemm punt kruċjali li tiġi tsir deċiżjoni dwarha fuq naħa li ma rridux lin-nies li jaqgħu vittma ta' sitwazzjoni fejn xi ħadd jixxerred aħbarijiet folots, imma min-naħa l-oħra ma rridux niċċensuraw l-internet, ma nistgħux niċċensuraw is-social media. U għalhekk permezz tat-teknoloġija wieħed jista' jipprova jara kif problema li mhix maħluqa mill-magni, hija maħluqa min-nies għax min jivvinta l-miżinformazzjoni huma nies li jużaw mbagħad it-teknoloġija li nikkombattu dan kollu permezz ukoll mbagħad min-naħa l-oħra ta' teknoloġija oħra.